Żvolt oħra importanti fil-każ tal-mewt ta' żagħżugħ Zakmeli 24 sena mill-Libraġġ kmieni l-ħadd filgħodu bil-pulizija tistabbilixxi kważi biċ-ċert li l-ġuvni ma mitx bid-daqqa ta' pon li qalha mingħand il-Bulgaru. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija żvelaw ma' One News li m'hemm l-ebda dubju dwar id-daqqa ta' pon li qalha Zakmeli mingħand iż-żagħżugħ Bulgaru Denis Dovko waqt argument li nqala bejniethom ftit l-isfel mit-taraġġ ta' triq Santa Rita f'Paċeville. Madankollu l-pulizija huma konvinti li d-daqqa ma kienitx il-kawża jew kellha xi rwol fil-mewt ta' Zakmeli hekk kif kien maħsub fl-investigazzjonijiet preliminari. L-istess sorsi spjegaw li matul il-jum ta' tlieta ssoktaw sew l-investigazzjonijiet tal-pulizija wara li r-riżultati tal-awtopsja li saret it-tnejn ma kienux konklusivi. Fl-istess waqt stabiliet li fuq il-kadavru tal-vittma ma nstabu l-ebda marki ta' vjolenza. Intant fl-aħħar sigħat il-pulizija kompli tkellem aktar nies li kienu fuq il-post u raw l-argumenti żvolġu quddiem għajnejhom. Fl-istess waqt kompli tgħaddejja bil-ħidma biex tiġbor aktar filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm fiż-żona. Dan hekk kif saru seqgħu jsiru bosta testijiet tossikoloġiċi oħra fuq il-kadavru ta' Meli bil-għan li tiġi determinata l-kawża tal-mewt tiegħu. Fil-fatt mhux qed jiġi esklus li ż-żagħżugħ seta' kien taħt l-effett tal-alkoħol jew ta' sustanzi illeċiti. L-istess sorsi qalu li ma jistgħu jieħdu xejn b'ċertezza u kollox għad irid jiġi konkluż la darba r-riżultati tal-awtopsja jkunu konklusivi. Fid-dawl ta' dan il-kadavru ta' Zakmeli għadu ma jistax jiġi rilaxxat għad-difna waqt li l-pulizija trid tistabbilixxi x'passi kriminali għad tista' tieħu fil-konfront ta' Denis Dovko li l-bieraħ inħeles mill-arrest b'att ta' kundizzjonijiet.